Matul il-jum tal-ġimgħa pajjiżna se jkun qed jiċċelebra Jum il-Ħaddiem hekk kif mill-5 ta' filgħaxija l quddiem se jingħata bidu għal masreli tal-Partit Nazzjonalista bit-tema Nifs ġdid, attività ħdejn it-Torri ta' Ħallija. Dan il-masreli se jkun indirizzat minn numru ta' kelliema u se jilħaq il-qofol tiegħu bid-diskors tal-kap tal-partit. F'kummenti ma' Net News is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello qal li dan il-masreli se jkun ta' nifs ġdid għal ħaddiema hekk kif il-Partit Nazzjonalista dejjem fassal il-politika tiegħu fl-interess tal-ħaddiema. Dak li ħankunu qegħdin niċċelebraw ġewwa Ħallija waqt dan il-masreli huwa propju dan li nagħtu nifs ġdid lil ħaddiema Maltin u Għawċin li permezz ta' dak in-nifs ġdid lil ħaddiema Maltin u Għawċin inkunu qed nagħtu nifs ġdid lill-familji tagħna u lil pajjiżna. Apparti minn hekk Charles Bonello tkellem dwar l-importanza ta' dan il-jum għaliex il-ħaddiema huma l-akbar riżors li għandna f'pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista minn dejjem kien il-partit tal-ħaddiema, il-partit li ħoloq impjiegi ta' kwalità għal ħaddiema Maltin u Għawċin, il-partit illi dejjem ra kif jgħin il-ħaddiem tul iż-żmien anki meta kien jokkupa il-gvern, meta konna fil-gvern. U allura aħna għalina Jum il-Ħaddiem ifisser illi niċċelebraw dak kollu li joffri l-ikbar riżors li għandu pajjiżna, ir-riżors uman. U spjega wkoll li gvern ġdid nazzjonalista jkompli jġib niċċeċ ekonomiċi ġodda f'pajjiżna għaliex fil-passat il-Partit Nazzjonalista kien il-gvern li xpruna s-settur tal-gaming, tal-farmaceutika, tal-avjazzjoni fost numru ta' setturi oħra. Mill-għada li nkunu fil-gvern inkomplu niksbu iktar inġibu lej pajjiżna, nattiraw lej pajjiżna iktar investiment ta' kwalità, xogħol ta' kwalità, niċeċ illi huma niċeċ tal-lum u niċeċ tal-futur biex il-ħaddiema Maltin u Għawċin ikollhom l-aqwa xogħlijiet, l-aqwa jobs, bl-aqwa pagi, bl-aqwa kondizzjonijiet. Il-masreli li se jsir f'Ħallija se jibda għal ħabta tal-5 ta' filgħaxija huwa parti mill-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista.